Il-riforma fil-Festi Maltin. Monsignor Anton Guder iwieġeb id-domandi kollha fis-sala ta' xaraba. Lilna b'dak id-dokument tajt in-nasa għajna. Ġewwa tagħna u barra tagħna. Dawk iż-żgħażagħ illi ma jkollhom żvog, fejn ħajispiċċaw? Ifaqgħu fil-vinna hekk iħobb hekk iħobb. Imbagħad nibżgħel li xi kollha hija marbuta mal-flus u daqshekk. Meta jkollok għadu komuni tingħaqad.